Rridu nieħdu d-deċiżjonijiet għal ġid ta' pajjiżna, sostna dan id-deputat nazzjonalista Ivan J. Bartolo waqt li kien qed jieħu sem fil-programm Realtà fuq ix-xandir nazzjonali. Fid-diskussjoni Bartolo tkellem dwar kif it-teknoloġija tista' tgħinna anki biex nagħmlu infurzar biex ngħixu aktar f'pajjiż sikur. Pereżempju, kif ħajaħdmu sewwa in-nies fejn inti għandek enforcement tal-mepa fejn suppost għandhom ix-xibka mal-faċċat, għandhom ċertu affarijiet li qegħdin jaħdmu biex dawn ma joħroġ trapp minn hemmhekk kif xoddet jużaw, ejja verament nenforzjaw. Ejja nibatu n-nies u jekk ma nistgħux nibatu n-nies hawn il-ħabib tiegħi Clayton Bartolo fid-digitization jiena hu nistgħu noħolqu industrija ġdida ġodda l-pajjiż bid-drones u ngħidlek jien kemm nagħmlu enforcement bid-drones minflok bin-nies għax li drones ma jinxtrawx. Ivan J. Bartolo semma kif pajjiżna jeħtieġ li jisma' aktar minn qatt qabel idejat innovattivi miż-żgħażagħ fost l-oħrajn biex inħarsu l-ambjent tagħna. Iż-żgħażagħ tagħna ejja nagħmlu minn kollox biex hawn noħolqu ambjent fejn dawn in-nies iħossuhom verament Ewropew, verament iħossu dik il-quality of life li Malta vera noħolqu kultura ta' startups. Kultura fejn iż-żagħżugħ it-tfajla, il-ġuvni, barrani u Malti nattirawhom f'dal pajjiż. Ħajjiġu l-idejat tagħhom ikollna startup culture. Ivan J. Bartolo tenna li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jaħdem jitkellem ma' kulħadd biex kull settur jissaħħaħ fil-waqt li jaċċena li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' iħejji u joffri l-proposti u l-idejat tiegħu għal ġid tal-poplu Malti u Awċi.